Il-Gvern spiċċa attakka lil kumpanija Malta Dairy Products wara li din kienet kostretta żżid il-prezzijiet tal-ħalib għat-tieni darba f'sena. Dan ifisser li f'temp ta' 7 xhur kartuna ħalib mill-blues dilel b'22% u ħalib xkumat żied b'25%. Rapport maħruġ mill-Malta Today fil-ħarġa tal-ħadd żvela kif il-Gvern qed jikkonsidra li joħroġ mis-sem ta' 30% li għandu mal-MDP dan kif skont il-Gvern ta' qabel l-għajnuna li qed jagħti hija biżżejjed. Madankollu sorsi qrib il-kumpanija qed jisqu li minkejja li provaw minn kollox sabiex ma jimpattawx lill-konsumatur, sfortunatament ma kellhomx triq oħra u prova ċara li l-Gvern mhux qed jagħmel biżżejjed. It-tnejn fil-Odonet News staqsa lil uħud mill-membri tal-Kabinett ta' Robert Abela dwar din iż-żieda fil-prezz tal-ħalib illi se tidħol fis-seħħ minn nhar il-ġimgħa bil-Ministru Clayton Bartolo jażel illi jattakka lill-produtturi u jgħidilna biex nistaqsu lilhom dwar ir-raġuni għalfejn kien hemm din iż-żieda. Inti taf kemm mola l-ħalib imma min il-ħalib wara 15 cents. Ma taħseb illi it-tieni żieda qed insemmi għax prodott illi it-tieni żieda f'sena taħseb illi huwa ġust għal min. Jiena ħankun onest miegħek, jiddispjaċini nara li l-prezz tal-ħalib ola għaliex il-Gvern qiegħed jgħin fejn jitluq iċ-ċereali, qiegħed jgħin fejn jidħol il-fuel, qed jgħin fejn jidħol l-enerġija. Jiġifieri il-Gvern diġà qed jagħmel dak kollu possibbli u għaldaqstant jiddispjaċini nara hekk għaliex minkejja l-għajnuniet kollha li qed jagħti il-Gvern jiddispjaċini nara li l-ħalib ola xorta waħda. Ma x'wassal jiġifieri biex ola qed jgħinek? Naħseb aħjar f'dak il-każ saqsi l-MDP u jkun jistgħu jispjegaw lek huma. Net News staqsa wkoll is-Segretarju Parlamentari Chris Bonnet illi min-naħa tiegħu stqarr li l-prezz tal-ħalib żdied bħal kull oġġett ieħor filwaqt li stieden lil poplu jikkonsla u jimmaġina kieku m'hemmx is-sussidji tal-Gvern kemm jiżdiedu aktar il-prezzijiet. Il-Ministru Clayton Bartolo mhux qed jifhem għalfejn ola il-prezz tal-ħalib. Inti x'inhi t-take tiegħek? Il-prezz tal-ħalib ola bħal molu affarijiet oħra. Naħseb illi għaddejjin fid-direzzjoni tajba anke f'dak ir-rigward. Saqsejna wkoll lill-Ministru Rodrigue Galdes fejn anke hu minn diskorsu stieden liċ-ċittadin biex jikkonsla biżżieda fil-prezz tal-ħalib għaliex stqarr illi barra minn Malta il-ħalib huwa ola. Din mhux aħna biss imma fl-Ewropa kollha taraw ukoll prezz tal-ħalib f'Malta huwa fost l-irħas li hemm fl-Unjoni Ewropea. Id-daqqa ta' l-oli tal-ħajja ċertament li qed tinħass ġmiela fost iċ-ċittadini Maltin u Awċin biżżieda qawwija fil-prezzijiet ta' oġġetti li huma meqjusin bħala essenzjali u bil-paga tibqa' ugwali għal dik li kienet fis-snin passati. Persuni li tkellmu ma' Net News saħħu li bil-ħajja kif inhi jew mhux qed ilaħqu sal-aħħar tax-xahar jew inkella jaqlgħuha u jikluha mingħajr m'għandhom opportunità li jġemmgħu sold taħt rashom għalli jista' jinqala. Oħrajn qalulna li dan il-pejs affettwhom ukoll waqt li qed iħejju għall-festi tal-miliet kemm fix-xiri tar-rigali u anke fil-preparamenti għal ikliet tradizzjonali li jsiru mal-familji.